Nilqakom għall-ikla tajba u kif għattilkom l-ikla tajba l-lum kena uħut mill-kas taħbib u edewa. U l-ikla tajba l-lum maħat ħlif Michael Vella Haver, kif inti? Jena mux ħażin, tajjeb. U int? Grazzi, intajab ħafna, grazzi tal-li ċetajt l-istedina. Naf li tkun impenjat ħafna bil-produzzjonijiet li għaddejn fal-issa kol fuq TVM li jena nħobb insegwi ħafna. Illum ħalli insir nafek daqxie aħjar għandi mistoqsija lik. Aħna tal-spettaturi fuq Facebook najdu l-om biex jisaqsu mistoqsija li l-persona li tal-li nkun ħana mill-ikla tajba jew maħħu. L-mistoqsija li għazilt għalik. Inti l-professjoni tijak u studijajt u għamilt karriera twila ħafna ta' dentist. Eżatta. Kif minn dentist ħalt fil-qasam tal-medja? Ifimni, naħseb li tħalt fil-qasam tal-medja b'kombinazzjoni more than anything else. Meta l-ħaq dentist, Kemm għamilt dentist? Għamilt 35 sena. Karriera ta' 35 sena. Għamilt l-ewwel 35 sena ta' ħajti naħdem bħala dentist u kont naħdem għawdex jiena, għawdex iva dejjem mort. Għawdex kienet għawdex jilqani li meta mmur għawdex nistrieħ, meta mmur għawdex ruħi tidħol f'ġismi bħalma jgħidu. U l-ġenituri tiegħek għawċin? Ġenituri tiegħi għawċin, id-dadi minna dur u l-mami tiegħi mill-qala. U jiena għalkemm trabbejt Malta ġifieri gżira għaliex il-ġenituri tiegħi wara l-gwerra niżlu joqogħdu Malta l-ewwel il-Ħamrun u mbagħad il-Gżira. Inti twilet gżira. Konna nittilgħu il-miliet lajt sajf il-vaganzi dejjem għawdex aħna konna Malta u ma konniex inqattaw nofsana għal Malta. U minn Malta ma kont naf xejn għaliex mill-iskola d-dar u dar l-iskola konna. Allura minn dentist allura il-dentist meta tlajt għawdex jiena ma kienx hemm dentist għawdex, allura kont l-ewwel dentist sena kollha għawdex, il-ġimgħa kollha għawdex. Allura għamilt l-ewwel 14 sena u għadda ċertu żmien fuq li wara 35 sena u karriera twila. Għarriż daqxej lejja nifxu għat isma' kellek xorti klajba ħafna, temma 35 sena, għat ma kellek incidenti li markaw l-kazin ħajtek, għat ċaw ta' li jgħaf. U deċiżjoni kienet waħda impulsiva, ġifiri għad niftakarni konti għed il-klinik darba l-erba, u l-erba deċidejt. U xini deċidejt għat li l-kolħat ma rrit jemni għalix ma t-sanewix minn għandi. Pero l-muża tal-kidba kienet minn deme. Il-muża tal-kidba ma kienet għat. La, il-muża tal-kidba ma jtiġu minn ħatta mis-siri, għax mis-siri kien fissat Malti, kien kollu il-movement tal-Malti, kien jikteb leġendi u għaziju. U ritta minn għandu mela? Minn għandu, għax xienza studajt, u til-bniet it-nej l-oħra studjaw il-lingwina, studajt xienza. U mis-siri kien jgħidilom l-ħuti, ma kien ħarġ iktar bħali. U għon nilu lej jitħarġ. ħares lejħuti kon U issa ħafna bidlu. Tlet produzzjoni fil-muża. L-affarijiet li ngħidu għeb l-innu jidna xin nkunu għedin nikdbu għam kellinu Jena kemm inti patriot kemm taf dwar Malta u ħalli nippreżentalek il-menju tal-Aroma fil-fatt għażel sitt platti li ħajkunu ir-regal tiegħek. Nista' nagħmel premessa qabel ma nibda. U ma' kull platt hemm mistoqsija dwar Malta, iva. Il-premessa hija li jiena patriot ħafna, ġifieri tibbażawx il-patriottiżmu fuq ir-risposti tiegħi issa tiżappuntaw ruhkom. L-ewwel platt ħanaraw x'se jkun ejja. Mela, kont chicken Caesar. Chicken Caesar l-ewwel platt, mela. Il-mistoqsija ħtibda bis-selit, tajjeb, mela, il-mistoqsija benata mal-ewwel platt, persuna mill-pjetà. Biġifieri persuna li jgħix il-pjetà x'jissejjaħ? Persuna mill-pjetà. Ma kontx ċert jien kieku di minna. Immaġina pjetà. Mill-pjetà ejja. Pjetà. Raġel jew mara? Oh, xorta jew raġel jew mara li Pjetanis? Pjetanis, tajjeb, Pjetanis raġel, Pjetaniza, mara Pjetanizi fil-plat. Tajjeb, mela, l-ewwel plat ġewwa, x'se tażel it-tieni plat? Tajjeb. Minn kullum kien jiġi. Mela, li trid. It-tieni plat għandek m'għandek ġewwa. Ravioli rabbit. It-tlieta tieħu ravioli rabbit, mela. Alright, mela, x'inhu l-ingredient prinċipali? Inti tħobb issajjar x'inhu l-ingredient prinċipali biex tagħmel il-bigilla? Fulu. Il-ful tal-girba. Il-ful tal-girba. Il-ful tal-girba, tajjeb. Tal-girba jkun żgħir. Taħħom għalajda, u t-tilet plat. Dek għawdex kon għamlu ħafna l-ura di faċli ħafna li. Mexek, it-tilet plat, se tażel. Tilet plat konti mur pizza rukola.
pizza rucola. Rucola nħobba ħafna. Alright, tajjeb. Anke l-plattijiet tażilhom malej normalment. Naħseb li iktar wieħed li tażel il-platti Le, malej. xina fejn ara rucola mhux. Ħobb ir-rucola, alright, tajjeb, mela. Ma pizza rucola. Anki jinta. Ma pizza rucola l-mistoqsija binati hija l-ewwel gvernatur Malti kien Joseph Howard jew Ugo Pasquale Mifsud. Min kien l-ewwel wieħed taħseb, Joseph Howard jew Ugo Pasquale Mifsud? Joseph Howard jien, għal saqajja, ġifieri diġejja. U ġitek b'saqajja tajba. Joseph Howard kien mill-1921 sal-1923. Jien vera nitgħallem dwar fuq Malta. il-President, sinċerament. U Għalhekk jien ukoll meta tawili, gvernatur qabel. Mela, ir-raba platt. Vera. Hamur fish. King prawns, mhumiex tajbin għalija, ma m'hemmx King prawns vera joġbuni jiena. Jien ukoll. Mela, l-allu di vera faċli imma. All-right. Etta zelon faċli inti. Ma konċ ta' fuħana. Mela, lim kienet l-ewwel belt kapitali Maltija. Rabatu. L-saqajja u l-imdina. L-imdina. Għax fil-fat kienet fl-option koħana id-lek ir-rabat, ħaddingli u imdina, r-rabat l-imdina. L-imdina. Imma tafa kontija, r-rabat plattu kol ġewa. Mela, il-ħames platt. Għana, kolli narġa mullura xma baqaxa. Eġġara naqra, inti daw. Penna għal-salmona. Penna għal-salmona. Morna. Alright, tajjeb, ħatibqa fuq il-ħut. Mela, il-mistoqsija binata ma' penne għal-salmone dal-ħames platt. Meta daħlet fis-seħħ il-munita euro għall-ewwel darba? Ħanamel premessa jena. Biex kunu tafu kemm issa ngħidilek di. Żgur li min issa ngħidilek. Ejja, pro. Jilu ħaġa li niftakar il-birthday tiegħi. La dati, 10th of May 1951, għax tambruli għaw. Komplement għad-dati orru. Il-munita 1972. Najdlek jena. Sekonda naqla. Cheers. Sorry, about 1970 l-munita euro prov iktar. Prova, ħanni niprofa aktar. Ejja. Xorta ta' sa' jesan ix-xita. Imma ejja. 1990. Le. Ejja, fli. 2000 u? L-ewwel trenar tal-2008 daħlet fis-seħħ il-munita fuq il-ponta tal-sini kienet. Emmek, le da, il-penna l-salmone għalija jien ħanieħdu. Għalija l-penna l-salmone, imna l-ewwel tara. Ejja, l-aħħar platt is-sitt plattuwija l-oħra ma l-ewwel irrispondejtu. Chinese platter, Chinese platter. Orrur. Ara, di m'għandekx data, di ma' Chinese platter. Għandi ċans. Fil-fatt il-mistoqsija bit-ċiniks ukoll. Ukoll? Le, dwar Malta, bil-Malti fajna. Mela, milli ma' kanzunetta Maltija hija meħuda din is-silta. Hemm tempju fil-quċċata fuq il-olja. Ifakrek fjum il-festa tal-Vitorja. Santwarju ferm antik bi storja kbira. Dan meta San Pawl ġab il-fidi l-gżira. Milli ma kanzunetta. Milli ma kanzunetta. Jiena rajta, għamiltax jekk kan daħħilek, jħamur bil-medja ħalli taħħa. Hemm tempju fil-quċċata fuq il-olja. Ifakrek fjum il-festa tal-Vitorja. Santwarju ferm antik bi storja kbira. Dan meta San Pawl Ejja. Le, naf, ta' jina, ma jina. Ma għajnuna minn imkien. Il-bajja tal-melliħa. Il-bajja tal-melliħa. Il-estra. Il-bajja tal-melliħa. Tajta, tajjeb. Ejja, mela hemm. Kellim bżonn nimbottatura sew. Le. Tajta, minn sitt platti, minn sitt mistoqsijiet, irrispondejt 5. Mort aħjar mill-ħsib. L-ewwel erba' mal-ewwel, l-aħħar tnejn. Dati jiena ma nixtieq. Jiena nsib diffikultà ta' bis-serjetà. Dejjem kelli di l-problema jiena. Pereżempju jiena għandi problema kbira, niddistingwi bejn xellu u min. Tgħidlix li minnu minnhom. Bil-Malti ma ngħidlek, bl-Ingliż ngħidlek. Jiena għadni, jiena biex nara. Bl-Ingliż ngħidlek, m'għandix problema. problema. Salib jiena. Ġranki pereżempju meta kont qed nagħmel it-test tal-karozza, jgħidli rajt nagħmillu hekk. Għax nibda rot salib. Ma ħassejt il-ħtieġa ġo fija jiena li niftakar id-dati.
Minn dejjem, minn dukon żgħir, kon dejjem ma. Mxejt ħafna fil-ħajja. Ejja, ma il-bib qaserek tajjeb. Jiena nixtieq nirringrazzjak ħafna, tax kollu li qed tagħmel, nirringrazzjak ta' din l-ikla tajba. Nirringrazzja wkoll lill-Aroma Restaurant li tagħna dan ir-regal bla dubju u lil Mario u t-tim kollu li jgħinuna ħafna. Lilkom ngħidilkom biex tibqgħu ma naqal aktar u aktar sibtek tal-lum titilfuq xem il-VIP House vera interessanti ta' Felix Buzutti l-mort fid-dar tiegħu u rajt ħafna affarijiet li nistedinkom tibqgħu hemmhekk biex tarawhom ukoll. Daqsxejn reklam